Merħba fir-Rifuġju ta' Kobikisa. Kitba ta' Catherine Kalingula, illustrazzjonijiet ta' Madeline Brunelle u adattament tal-Malti minn Lauren Bella. Din l-edizzjoni bil-Malti ġiet ippubblikata minn Merlin Publishers Limited Malta. Kapitlu 5 Tama. Is-soldati telqu u jien mort ma' Missierha sal-kamra tal-friħ. Jien nnawwillu l-ferħ ta' xadina. Dan beda jnawwaħ u jħares lejja. Mellislu rasu. Issa niġi narak għadha ta' ħadu Missierha u ringrazzjani tal-għajnuna. Iżda ma tlaqx daqshekk malajr. Wara li jeżaminaħ qabad f'idejh fliexkun mimli ħalib. U offrih liċ-ċkejken. Iżda dan dawwar rasu in-naħa l-oħra. Missierha baqa' jipprova u jipprova iżda ma jnexxilux. Trid tiekol biex tibqa' ħaj għallu Missierha li kellu moħħu kollu tikmix, sinjal ta' kemm kien inkwetat. Kull ma rrid nagħmel hu nindawwar dembli u nitlaq qisu xejn mhu xejn. Ninsa lil din il-kreatura ċkejkna u vulnerabbli. U nerġa' nsir it-tifla egoista u indifferenti li kont qed nagħmel minn kollox biex inkun. Impossibbli? Malli wasalt quddiem il-bieb, dort u rġajt lura. Nilf l-ixkumpa ħalli nipprova jien, forsi ma tafx kif. Intfajt komda fuq il-pultruna li titbandal biex xadina ċkejkna f'ħoġri. Jekk tixrob inwedek li nibqa' miegħek. Ressaqt il-fliexkun viċin ta' ħalqu. Għajnejh kienu qed iħarsu fislejja u naf li tista' tinstema' impossibbli, imma kelli l-impressjoni li tbissimli. Beda jixrob il-ħalib u niżlu f'nifs wieħed. Malli lesta imsaħħlu taqtiriet tal-ħalib li kellu fuq geddumu u għafastu miegħi. Kien jinħass morbidu u sħun. Bravu żgħiru int qalbini. Ftit sekondi wara kien rieqed. Idejh iggranfati mad-dirajja. Missierha tani ħarsa. Rid jurini li kienet tħossu gburi bija. Għandek talent Andrea. Tajjeb, issa nerġa' ngħaddi saħħtikom aktar tard. Stembaħt l-għada fil-kamra tal-friħ. Għajjiena mejta peress li kelli nqum ta' spiss nieħu tħsib tagħna. Hekk semmejtu. U ħaġa tal-iskantament. Dan kollu kien qed iġenni inħossni tajba. Tama kien rieqed fuq ħoġri, idejh magħluqin f'pon. Qedtu bil-galbu fuq is-saqqu, rixt sa barra u tmattart qisni qattusa u għal ftit ma tannix attakk tal-qalb. Bil-qiegħda mal-art bdaru jserraħ ma' ħajt tal-bini. Gabi kien rieqed fid-del ta' siġra b'debbous oħxon ma' ġenbu. X'insemani? Fetaħ għajnejh u istintivament qabad l-arma tiegħu id-dritta u beda jxejjirha. Għas-salem għax niġi għalik. Intfqajt nidħak malli intebaħ li kont jien ħa nifsu ilu ntelaq. Gabi x'int tagħmel hawn? Ftit iktar tard wara doċċa tajba erġajna ltqajna fil-kċina. Tama ġie miegħi beda jgħedha jilgħab subqajh mal-pendent tad-debb li kelli. Missierha taf jgħid li ferħ tal-annimal ikun qed ifiq meta jibda jilgħab. Fl-aħħar Gabi iddeċieda li jispjegali għalfejn kien qatt tgħassa il-lejl kollu quddiem il-kamra tal-friħ. Il-ħallelin f'dawn l-inħawi huma feroċi u bla ħniena. Taf għalfejn ingħalaq ir-rifuġju? Xengilt rasi biex nurih li ma kontx naf għalfejn. Għax it-traffikanti kollha tal-annimali ma kinux jaħsbuha darbtejn biex jiġu jinqdew hawnhekk fil-ġenna tax-xadini u saħansitra fil-kamra tal-friħ.
li l-missieri ferrewh f'riġlejh għax ipprova jwaqqafhom milli jisirqu l-annimali. Mbagħad avolja konna bdejna noqogħdu għassa, ix-xadini u l-leopardi xorta baqgħu jisparixxu. Ma konniex norqdu, mbagħad fl-aħħar is-sit ta' qabilkom iddeċieda li jċedi l-armi. Issa kont qed nifhem aħjar għalfejn Damuto kien itsappab u r-rabja ta' ibnu. Missieri daħal dak il-ħin kien jidher inkwetat u għajjien, iżda xorta baqa' jitbissem. Jien lest naqbes għall-annimali sal-aħħar nifs minn xi rokna minsija ta' moħħi qam sentiment li kont ili żmien ma nħoss, dak ta' ammirazzjoni. Kapitlu 9. Skoperta wara l-oħra. Insar ħin li kell u missieri kien għadu ma ġiex lura. Daqqa waħda kont sirt għoqda ta' tensjoni. Mammi però kienet quddiem il-forn bil-biċċa drab imdawra magħha tal-pajdal, riħa appetituża, fewħet il-kċina kollha bil-qiegħda mal-bmejda. Ma stajtx inwaqqaf lili nnifsi milli nħares barra mit-tieqa kull 2 minuti. Illum għandna tiġiġ bil-krema tal-karawett. L-ispeċjalità tiegħi spjegat li Mammi Pilò, ma tantx għandi ġuħ. M'għandekx għalfejn tinkwieta għall-papi it-tabib. Ma' Damuto m'hemmx periklu u l-ispedizzjonijiet fil-foresta dejjem ikunu fit-tul. M'hemmx toroq tajbin hux, bdejt naħseb dwar tama li kont qiegħdu fuq pultruna tar-rattan ma' ġenbi. Mammi però segwiet ħarsi. Għadu jirrifjutah l-ikel. Iva, taf x'naħseb? Il-frieq tal-annimali bħat-trabi jħossu l-emozzjonijiet ta' dawk li jieħdu ħsiebhom. Jekk inti tħossok imdejqa, se jħossu mdejjaq huwa wkoll. Dak il-ħin daħal Gabi fil-kċina. Huwa u ommu qishom fula maqsuma tant kemm jixxiebħu. It-tnejn għandhom l-istess għadma ta' ħaddejhom għolja f'par ħofret il-ħadd. Kull wieħed taħtom u par ħaddejn il-ġewwa. Aw ma xi ħatfuh għajjad Gabi huwa rriesaq lejn il-borma bħarsa ta' predatur. Il-koka brava faqqet daħka li biss taf faqqa bħalhom. Ekku jażaqqiq, imma se jkollok tistenna. Xi tgħid? Tmorru taraw DVD u Andrea fis-salott. Missierha kadu ma jnexxilux iwaħħal is-satellita. Gabi qarras wiċċu mingħajr ma ħallija tinduna billi ġebbet ċufteh lejn naħa waħda. Okej ma. Mammi Pilò daret tħares lejha u b'hekk l-istennija tinħass iqsar. Issa niġi ħdejkom malli ssir it-tiġiġa u nieklu kollha f'daqqa. Inti qalbi ħaqek 2 porzjonijiet illum. Hekk kull ma rried Gabi biex jerġa' jitbissem. Il-ħarsa ta' Mammi Pilò però inbidlet f'waħda serja. Jistħoqlok kif kull meta niftakar li ħepp għalikom raġel inħossni naqta' nifsi. Ajme ma jagħmel ir-ronda biex jispezzjona il-madwar, forsi ma tafx kif isib xi traċċa. Xengilt rasi, kont għadni bix-xokk fuqi wara din l-esperjenza u bdejt nitlob li ma nerġax nesperjenzaha. Jien u Gabi intfajna fuq il-pultruni quddiem l-iskrin peress li ma stajtx nikkonċentra, batt ingidlem difrejja wieħed wara l-ieħor. Qabel kont naħseb li l-bojot kienu kollha bħala Luis de Funs fil-films għalli f'daqqa waħda Gabi tajtu ħarsa biex nurih li ma kontx fimt x'rid jgħid biha. Għajnejh kienu qed ileqqu
bħal tlellix inkejjus. Kif? Nervużi rrabjati. Issa li ltqajt miegħek qed nikkonferma li kelli raġun. Bħala risposta tfajtlu mħadda. Bil-mod intom it-tnejn irrabjat magħna Mammi Pilò hija wdieħla fis-salott iġġordixxiet b'ikel sħun f'frott. Għand biex ngħinha u biex nara kif kien sejjer tagħha. Ma kienx tinfess, Dafuns kien attur popolari ħafna Franċiż li ħadem f'għadd ta' kummedji magħrufa. Meta dħalt lura, sibt lil Gabi imexmex sieq ta' tiġiġa bi snienu mikxufin. Biex nikkuntenta lil Mammi Pilò bdejt induq it-salza safra u magħquda bil-kuċċarina. Iżda mal-ħsieb ta' missieri u tagħha bqajt nixxala f'dak l-ikel bnin waqt ix-xeni tad-daħk fil-film. Mammi Pilò kienet tinfex tidħak kemm joħorġilha dmugħ u Gabi wkoll kien jitgħawweġ biex iżomżaq bid-daħk. Għajnejh mimlijin dmugħ, id-daħk jittieħed u malajr sibt ruħi nidħak bħalhom. Tagħha beda jiċċaqlaq ma' ġenbi. Serraħt il-platt fuq il-ġenb tal-pultruna biex naqbdu f'idejja. Iżda mhux lejja kienet iħares iżda lejn il-qoffa fuq il-mejda baxxa. Ftit wara insemgħu il-passi jidwu fil-korritur. It-tlieta li aħna lejna rasna qisna persuna waħda. Missierha u Damuto kienu ġew lura.